Lejla tajba kulħadd, Chelsea 2, Brentford 2. Ma nistgħux nagħmluhom logħba dan imbirek Brentford. Saħħa kont hemmhekk l-aħħar waħda li tlifna hu. Ma kontx hemm tal-bieraħ ġifieri. Ma stennejt li ħanilbħulhom dawwa tim li l-aħħar 12 logħba tilef 10. U l-bieraħ kellu l-back four. Kellhom il-back four nieqsa il-first team kollha. Imma typical Chelsea dis-sena. Mela. ħareġ formation li jiena mhux bitni xejn mhux bitni. Lab b'5 fuq wara. Jew 4-2-3-1 laqqas bad kaptu kif eżatt lab. Il-line-up der 4-2-3-1 però back 5 kienet biex jikkomoda lil Trevor Chalobah. Sada mhux Ruben Dias jew Virgil van Dijk jew William Saliba. Trevor Chalobah. Biddel sistema da biex jikkomoda plejer. Issa nitkellmu iktar tard mal-ħin. Mela Petrovic, Disasi, Chalobah, Colwill, wingbacks Gusto Chilwell, nofsi ground Enzo Caicedo Gallagher u l-forwards Palmer wara Jackson. Bdejna diżastru, ma stajniex ngħaddu minn wara xejn għax il-Brentford bħalma kulħadd jaf jiddefendu 11 wara l-ballun. U ma stajniex nippenetraw b'xejn. Sa inti jekk qed telgħab kontra tim li huma fiżikament b'saħħithom u kollha minn 6 foot il fuq. Naħseb il-loġika tgħidlek li żomm il-ballun mal-art mhux hekk, mhux toqgħod toddlih crosses, long balls il-għala. Meta inti għandek midgets fi ground Palmer, Jackson kollha rqaq u mhumiex muskolati u mhux fiżikament b'saħħithom. Cliff Disasi għandna ħadd li tgħid b'saħħtu, imma l-coach hu pjaċir jilgħab futbol li ma sax tilagħbu. Ovvjament bdejna daqqaw fuq u ovvjament dejjem first ball u second balls jirbħu minn Brentford li ovvja. Imma mbagħad bdejna ndawru naqgħa ballun mhux ħażin krejna ċans tajjeb ta' Jackson taħt trouble ta' Enzo qabeż il-goaler u ma nafx kif m'għamlux l-asta vojta li jaħed defensiv u taħna qitab saħtu kien jagħmlu. Mbagħad ixmutu wara cross tajjeb ta' Gusto ora tajjeb Jackson u skurjajna web xejn. U tħanna l-ħafna web xejn. Fully undeserved ġifieri, għara ma taħsbux li kien ħaqna imma tħalt 1-0 u jisna rankajna mura l-gol. Bdejna t-tieni ħaf u nixtieq nkun naf jiena da xi jgħidilhom fil-halftime għax noħorġu totalment tim differenti għax dejjem l-opponent joħroġ aħjar. Naħseb il-coach tagħna ma jafx jgħaddih il-messaġġ. U l-gol tagħhom żball tad-diviża. Keċu ġejja ġol kaxxa u Disasi kellu 20 sena kellu biex jiklirjaħ. U ħallih daħal l-attakkant ovvjament. Gol. Ġifieri l-ewwel gol tort ta' Disasi. U mod minn hemmhekk daqshekk intlifna ħabtilhom l-assar Brentford. Ġab sejf ta' Petrovic. U mbagħad l-istess xi 5 minuti wara cross u rabbuxxata ta' wiża. L-istess ħadd ma ħareġ għalih, ħareġ tar Chalobah ma sax inti bniedem qed tħallih jagħmel rabbuxxata ġol kaxxa u ħadd miegħed close miegħu ma tistax ma jsirx dal-livell. U gol tajjeb. U mbagħad raħat il-lasta Sergi Reguilon. Ġifieri taħt Rowan pasta żata kbira. U mbagħad minn hemmhekk kellna naqa' reaction ftit qabel mat-tuwan tagħhom kellna ċans tajjeb ta' Palmer li stennejt li ħajamlu jien minn tant players m'għamlux. U mbagħad mat-tuwan minn taħt kien hemm reazzjoni ġibna draw Disasi
pero not good enough, not good enough. Ma jistax inti għadda ta' żmien kollu u għadna tinfallu ma' dat-timijiet. L-ewwel tliet xhur ma tgħidx ġiżek isma' għadu trid għadu il-players idhom jidraw xulxin, il-coach, whatever, pero issa qegħdin Marzu wasal biex jispiċċa l-istaġun. Għad kemm naqfu l-players il-keeper m'għandux tort għalija, Gusto naħseb l-aħjar play li kellna. Dan huwa right back li Reece James maħniex iħossuh. U li jidħol Reece James onestament ma nafx naħela għax Gusto naħseb jekk tagħla u tkun qafas tasax tal-bliet jilab. Diżażi l-ewwel gow torti ma naqqas imbagħad patta bil-gow ta' draw. ċarlu baħtu bifer ma kienx ħażin ħaġeb imma it-tlieta huma kemm Disasi ċarlu baħ ukoll ma setgħux jaqbdulu kaptu l-Ivan Toney. Chilwell diżastruż jiena dan huwa play li meta ħadnih jiena ma tax kien jogħġobni, tagħna sena u nofs tajjeb, isimgħuha sena u nofs. Il-bqija injuries u dejjem kien average, ġifieri fis-sajf qed nistenna jien li jkollna left back ġdid, ma rridx li jibqa' Chilwell. Enzo Caicedo naħseb kienu tajjeb daqskemm kienu kontra Aston Villa, qegħdin joqogħdu flimkien speċjalment Caicedo ma waqafx motur fi ground. U Enzo ma nafx ma raġuni għalaw nista' niġu aktar tartalija għax kien tajjeb, beda jkreat chances. Gallagher insomma naħseb beda jiġi sabtim laqa aggressiv u bata kontrihom. Palmer tajjeb kien, fallana kien ċans imma għamel assist tajjeb għat-tieni gowl. U Jackson overall għamel gowl tajjeb però seta' jagħmel ieħor imma mhux gravi imma għax ir-rwol tiegħu għamlu. Issa fuq is-substitutes daħal Mudryk fis-77 minutes flok Enzo ma fimtiex jekk jettu minn taħt ma taqlax iktar kreattiv tiegħek. Imma Maurizio Pochettino things. U daħal Sterling flok Colwill. Ġifieri jara il-marda li għandu fuq ċalobaħ. Mindu daħalu jisu qeleb kollox ħabba fih. U Sterling li daħal ftit 12 minutes ġifieri. Prova imma. Issa bes fuq l-imbira coach jiena kulħadd jaf kif jaħsebhom se impalla ħafna dejjem l-istess kliem iddejjaq għax nibda nagħmel recorder u nibda nafsu play għax dejjem l-istess kliem ħanejt. Mhuwiex coach ta' livell. Jiena dik kont nafa qabla ħadnieh u anke meta ħadnieh ġifieri jiena rittu magħna x'qedda ħajranġana forsi ddaħħalna top 4 jew top 6 imma da xejn. U illum kull merra l-logħba is-supporters huma imdejqin ħafna, speċjalment minn kienu hemmhekk u kulħadd beda jismagħhom x'ibdew jgħidu fuq Todd Bowley, ma nistax ngħid hawnhekk għax huwa kliem li ma tistax tużah. Però iċ-ċans l-oħrajn anke kien hemm ċans kontra Maurizio Pochettino wkoll li bir-raġun kien kont hemmhekk l-istess għax naqaf ngħidu. Għax anke tisimgħu press conference jgħidlek punt tajjeb mela inti qed mal-Millwall, maċ-Chelsea qed mhux mal-Millwall. Tgħid punt tajjeb biex tara l-mentalità tal-coach. U kien hemm ċans ukoll ta' Jose Mourinho li għal ħafna tiegħi tal-aħħar isiru Mourinho li vera long term Mourinho mhux soluzzjoni. Imma jiġi xi ħadd jgħid isma' fis-sajf bniedem hemm available. Sorry tnej. Jew tibqgħu Pochettino jew Mourinho. Tieni waħda ngħażilta. Tgħid mhux ħanibqa' Pochettino ma tarax. Nippreferi nagħmel sentejn Mourinho. Nippreferi nkollha xar post ma' Mourinho u naf li jkun hemm il-qalb u jkun hemm il-grinta milli ma dal-clown ta' għax clown. Dan raġel clown. Bekk qatt ma rebaħ xejn f'ħajtu. Joqgħod jikkuntenta bid-Roma Brentford, toħroġ tiddefendi mal-Brentford da ma ħriġ ma' Real Madrid ta' jew ma' City Away. Għax ma' City Away jinsess l-ewwel wieħed kont qedlu proset li ħriġt naqa' pragmatic, ġifieri ħriġ naqa' kaut u bdejt tkun attent imma mhux mal-Brentford. Tim kważi qed relegation. Ġibtom ishom Real Madrid kontrina. U ejja. Mhux għor nidħol f'ħafna dettalji għax jizek
mhux jgħidlek, speċi supporters ta' Chelsea jkun iktar minn jara bħal kull logħba kull sekonda, però mhuwiex coach tattikament m'hemmx qed jagħmel. Ilek minn xhur hemmhekk ma tistax taqbad kaptu. Għadu ma daħħalx filosofija, sistema ma daħħalix, ibiddel ħin kollu, m'għandu ma jafx laqwa 11 tiegħu. Eżempju, plejer bħal Mudrik għamel logħba tajba mal-Leeds ma tibdiex. Il-management tiegħu mhux tajjeb, mhux il-livell ta' Chelsea. Issa jiena il-verità mhux li ovvjament nixtieq nkeċċih ta' ġifieri issa jien nixtieq li tkeċċa, imma nifhem li tħallihem sa Mejju, però sa Mejju irrelevanti x'jiġri. Toqgħodux tgħidu li tuħ ċansu. Li użgu mhux ħaribek ta' tsar bniedem, jekk nirpu l-FA Cup ikun sorpriż. Għax ma naranix li forsi tiġina tajba mal-Leicester u forsi tiġina tajba semi-finals, niġu mal-Wolves jew mal-Coventry, li ma ninsewx li mal-Wolves rebħunna darbtej. Jiena minna ħadija dak kollu, però kif dejjem ngħid, Maurizio Pochettino out, ma rridux iktar coach ta' Chelsea. Kif qed Samir nissapporti, però sa żejjed, għax da logħba f'ġimgħa joqgħod iġib li skużi għax it-timajjien logħba f'ġimgħa. Ma x'misshom jgħidu, Klopp, Guardiola, Arteta, u Emery wkoll, u De Zerbi ta' Brighton li qegħdin fl-Ewropa. U għana logħba f'ġimgħa u toqgħod tgħid għax u ejja ġib li skużi. Kieku jien floku nirriżenja għax qed taqgħod u toqgħod tgħid issa nbiddilhom fehmthom mhux biddilna fehm kif ħaddawrilna d-deċiżjoni tagħna fuqek meta inħares lejn klassifika u narana il-11 post. Jiena dik l-opinjoni tiegħi insomma li ma rridux jibqa' hemmhekk żgur. Laqqas jekk neħdu l-FA Cup u laqqas jekk iseħħ xi miraklu li mhux ħajseħħ, imma jien ngħidux fil-futbol never say never. Nitlu Champions League għax issa mill-5 post qegħdin jgħidu. I'm sorry, ma rridux jibqa' hemmhekk għax tattikament mhuwiex tajjeb dan. Xejn, diżastru. Għalija hemm tim biex tikkompeti, mhux Champions League jew League ta', jiġifieri għax hemm tim biex jiġi mal-ewwel sitta. U tmur tajjeb hekk trid għax hemm il-potenzjal, imma trid issib sistema ta' qoddim in-nies u mhux l-back five qed tiddefendi mal-Brentford, diżastru. Insomma minn naħdejja dak kollu. Grazzi tal-li smajtuni, issa ħanaddu reklami u ħajtkellem Oliver Scicluna fuq il-Manchester Derby. Manchester City kontra Manchester United. Nsemmilkom u lejli tajjeb, saħħit. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Oliver Scicluna biex nagħmlu l-analiżi tal-partita li tlabet il-bieraħ ġewwa l-Etihad Stadium bej it-tim ta' Manchester City u t-tim ta' Manchester United, id-derby ta' Manchester. Kif nista' nibda, ovvjament ma tistax tqabbel it-tim tal-City ma' t-tim tal-United għal diversi raġunijiet. U miexija nejtek biex nuqot neqret fuq il-qad ta' tip tal-United imma il-fatti huma fatti. Il-tip tal-United jgħat li lien mill-timijiet bħalma huma Liverpool, bħalma huma City, bħalma huma Arsenal u pjuttost dejt li anki
L-Aston Villa qegħdin tim li huma żjed sodisfaċenti mill-tim ta' United. Meta tikkumpara tim ta' Manchester United, anki vis-à-vis l-injuries li għandu l-bieraħ, ma' tim potenti ta' Manchester City li l-bieraħ tista' tgħid kellhom il-possess sħiħ tal-partita kollha. Tista' tinduna li l-ewwel ħafa li labu t-tim tal-United kien ħaf li l-United provaw iżommu id-difiża, jiddefendu l-attakki kontinwi tat-tim tas-City fejn rajna diversi blalen jintilfu fosthom ta' Haaland, ta' De Bruyne, xuttijiet il-barra mill-lasta, mal-fatiq li il-mod kif itellaw il-ballun is-City u kif jibnu l-attakk tagħhom huwa bilgħaqal ħafna huwa eċċezzjonali. Meta kkumparat anki mal-gowl sabiħ li għamel Rashford li ovvjament il-United pruvaw jattakkaw bil-kontra-attakk fil-partita tal-bieraħ. It-tim tal-United l-ewwel ħaf lab bilgħaqal, lab wajs jaf li m'għandux is-saħħa li għandhom il-Manchester City, anki jekk tipprova tikkumpara plejer bi plejer, però fit-tieni ħaf u hija xi ħaġa diżappuntanti, ġifieri il-coach mhux ħa noqgħod immaqdar il-coach imma irridu nżommu f'moħħna li plejers m'għandux lanqas ġifieri meta tagħmel is-sostituti is-sostituzzjonijiet it-tim filli kien qed jipprova ilaħħaq mal-pass tas-City imma bis-sostituzzjonijiet u rridu jsiru ġifieri ma kienx hemm post ċalsijiet oħra, rridu jsiru s-sostituzzjonijiet. Imma nafu kif ġew il-gows, ġifieri Amrabat biex plejer tal-United. Bħala tim għamilna sajf sieħ niġru wara dan il-plejer, mhux tim ta' United. Anthony jiena persuna li maqdar ħafna lil Anthony imma nemmen li iż-żmien qed itini raġun. U mbagħad għandek plejers oħrajn li għadda żmienhom, ġifieri Evans, let's say, mhix plejer li jista' jgħinek tħabba ma' timijiet kbar, ġifieri hemm żbilanċ sieħ fit-tim, hemm żbilanċ sieħ u Sir Jim Ratcliffe l-investimenti tiegħu irid jara li jkunu qed jintefqu fi plejers li u fi struttura li qed tbiddel it-tim mill-qiegħ, ġifieri għax bit-tim li qegħdin nistgħu mhux noqogħdu nippeċċjaw lew u nippeċċjaw lew, bit-tim li qegħdin mhux se nagħmlu suċċessi. Ġifieri dik xi ħaġa li nemmen li Ineos qed jaħdmu fuqha wkoll minħabba anke l-esperjenza tagħhom f'din id-dixxilpina. Jiena ma tantx għandi xi ngħid, jiġifieri ħlief li forsi bċajta qed limna l-atlifna għax il-City se jaqbgħu jiġru wara l-Liverpool, però jiena mit-tim tiegħi interessani u bit-telfa tal-bieraħ se nkomplu niddistakkaw ruħna mir-raba' post li dak ifisser li s-sena d-dieħla nkunu barra mill-Champions League u qed nirriskjaw ukoll li nkunu barra mill-UEFA. Jiena li nkunu fil-UEFA granted għalli ħana ta' ħin ġifieri xina ovvjament nixtieq Champions League football bħalma jixtiequ żgur sħabi li jżommu mat-tim tal-United, però mhux ħanoqgħod nifraħ għax tlifna mas-City u l-Liverpool qegħdin punt biss fuq mis-City u għalhekk għandhom ċans jieħuhom. Jiena ħanaddikom ir-riklami, nsellmilkom
niltaqgħu għall-partita mal-analiżi tal-partita li jmiss fl-analiżi li jmiss se tiltaqgħu mal-ħabib tiegħi Mark li se jiddiskuti u janalizza l-partita bejn Juventus u Napoli. Insellmilkom. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa għall-logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. ħbibti u ftit tal-minuti wara li għadha kif tintemm il-logħba fi stadju Armando Maradona ta' Napoli fejn Napoli rebħu lil Juventus bl-iskor ta' 2-1. It-tielet telfa tinfavorti fl-aħħar 5 logħbiet, sfortunatament ġifieri t-tieni post issa nistgħu prattikament ngħidulu bye bye u nispera ma nkomplux nikkomplikaw il-ħajja għalina nfusna għax qed baqafna logħob u rridu niddefendu ir-raba post sa billi nsonnu snina sa l-aħħar nifs tal-kampjonat. Il-logħba tal-lejla hija logħba li t-telfa fiha nifisha tweġġa' ħafna. Ħawarrab il-fatt li jien personali ħanprova nkun kemm jista' jkun diplomatiku in-Napli huwa l-iktar tim li nkun nixtieq nirbaħlu. Mhumiex l-Inter leħ. I mean, tistgħu teħduha kontrija mhumiex l-Inter leħ. Però il-Juventus ma kienx ħaqhom, però il-regola tal-futbol tgħidlek li min jitfal iktar blalem fix-xibka jirbaħ il-logħba. Juventus li oġbuni bħala prestazzjoni oġbuni mill-atta kuraġġ li wrow hija prestazzjoni differenti totali mit-telfit. L-oħrajn kieku fil-lobit l-oħrajn nitlifna l-abnek żgur ma konniex noħorġu bidejna vojta. Biss però Vlahovic sfortunatament kellu wisq ċansijiet li jinħlow u mhux Vlahovic biss. Juventus illi kellhom numru kbir ta' assenzi fosthom McKennie, Rabiot, żewġ moturi f'nofs il-ground, Danilo, Gatti li ma labx mhux minħabba għażla teknika imma sfortunatament. Emozjonalment dal-plejer dil-ġimgħa kien distrutt mit kollega tiegħu f'inċident fl-awtostrada. Qed ngħid kollega tiegħu kollega meta t-tim netu kien jilgħab fid-diviżjonijiet inferjuri. Sfortunatament fl-età ta' 30 sena, kondoljanzi lilu għax kien ħabib tiegħu u lill-familjari ta' dan il-plejer. U fuq hekk Juventus llum dawk l-ammont ta' plejers u l-prestazzjoni ma nista' ngħid xejn. Imma ħriġna bidejna vojta li rrid ngħid ukoll jiena naħseb
Paret jena tekniku minix. Bis però, naħseb il-Juventus kapaċi labu għal-4-3-3 kif rajna lejn l-aħħar. Is-Sur De Laurentiis żgur m'għandux xippilla għax il-penalti kien, bis però l-Juventus ta' karta safra l-Dusan Vlahovic li fil-logħba li jmiss kontra Atalanta nhar il-Ħadd se jkun sospiż għalli avvinta u ta' karta oħra safra xejn lil Bremer. Għax il-fall fil-verità blu Osimhen. Ġifieri da m'għandux xingerger imma msomma. Mhux ħoqgħod nidħol u noqgħod nikbi fuq ir-referees. Jekk jiena dejjem nemmen illi jekk it-tim irid jirbaħ qed ikun aqwa minn kollox u minn kulħadd. ċaġa Juventus distra għalkemm qegħdin aħjar minn snin oħra forsi sadda t-tieni round kien hemm mhux forsi kien hemm downfall, però għadhom mhumiex il-Juventus tad-diċenju ieħor jew ta' snin passati ta' meta iktar kont iżgħar jiena. Il-logħba kienet li logħba vibranti immens, speċjalment l-ewwel taqsim Juventus kemm mod kbir ta' ċansijiet u l-gowl li qalu fi 43 minuta minn Kvaratskhelia ġib ħalsajta fil-Bnazjax. Kien gowl meta l-logħba ma jkunx irid hekk nhar il-Ħadd li għadda irbagħna fl-aħħar illum il-logħba ma rridniex għax Bremer ikklirja ma tgħidx ikklirja ħażin, ikklirja fin-nofs, ikklirja fil-ġebb. Meta ġif saqajk Kvaratskhelia. Id-devjaħ Cambiaso, issa fuq Cambiaso għandi xi kemm tgħid ukoll, u forsi x'esni seta' kien ippożizzjonat aħjar. U mbagħad skurjaw fl-aħħar mir-rebound tal-penalti għax il-penalti laqgħu x'esni. Juventus skur ir-ritorna għal gow Federico Chiesa wara xar nofs u għamel gow bellezza li jutilu u rrid ninżalu l-kappellu wkoll għax dil-ġimgħa dak it-tiġiġu ta' Alexandro għamel fawl krafu u avanzillu mernexxielu jilab u ġri jasal ġunju ħalli nara l-Alexandro jitlaq minn hemmhekk. Issa ħaniġi għal-Paġelle. Għal-Paġelle il-Xeżni għandih 6 Xeżni fl-gow forse se tagħmel xi naqra ħjar, però all in all kif jgħidu bl-Ingliż ma kellux logħba ħażina. Rugani li mmarka lil Kvaratskhelia ġifieri ma kellux xi plejer easy, ma tantx era li huwa inferjuri għalih, però finalment telef ċans tad-def fl-aħħar u għalhekk għandi 5.5. Bremer 5.5 kien hemm kellu l-Osimhen kien hemm konfronti li rebaħhom konfronti oħra tilifhom. Seta' forsi hemm xi ħaġa aħjar fir-rebound tal-penalti kellu naqra inġeri lejn l-aħħar ma dik il-markanti 5.5. Alexandro it-tiġieġu inti 5 għax apparti prestazzjoni xejn wow u kon hemm l-inflazzjoni tal-penalti se tagħmel xi ħaġa aħjar. Sfortunatament Juventus qed jaqgħu ammont konsiderevoli ta' goals. Cambiaso illi ma għal l-karta safra literalment sfaxxa kellu logħba waħda mill-li qatt kellu li ma' Juventus mhux ħaqqu iktar minn 4.5. Wea li sostitwixxa lil Cambiaso huwa fl-opinjoni tiegħu wisq inkonsistenti u 5.5 oħra Alcaraz ħaddih 6.5 wera moviment tajb ħafna ma' ċertu impreċiżjonijiet żgur li jridu jittiebu. Locadelli llum kellu logħba tajba fis-sens li bilanċa kemm seta' speċjalment meta kien hemm ċertu azzjonijiet li bdejna ninqabdu u 6 Meretti naħseb kellu waħda mill-ħajja prestazzjoni tiegħu kemm inneħ mal-Juventus 6. Issa hawnhekk jien għad ma fimx ħaġa. Meretti forsi se tagħmel ċertu affarijiet, ħa nispjegahom. ċertu xuttijiet, eżempju, ċertu ambizzjonijiet twarabhom. U jiena dawn l-affarijiet idejquni. Issa, sar żbal ta'
Allegri li bidlu Malonge. Fis-sens, tgħid li mela f'lobbi oħra ma daħalx Zaza, Iva. Ma logħba bħal di ma ddaħħalx il-Nonge. Nonge kien il-plejer li għamel il-penalti. Ma biex inkomplu naxqu d-dinja, għallu biex daħħal Danilo Ġidal kull ma għamel kwarta. Il-lejla qasiret inkun mentalment flok Nonge u dittama veru tlifna penalti maħluq minnu imma għalġit psikoloġiku ta' dal-plejer jenna xielu joħroġ żgur minn din logħba negattiva. Mhux ħan inġudika l-prestazzjoni tiegħu għax kienet orribli wkoll m'hemm xi tgħid, imma Allegri da taħ il-fiduċja ma nafx x'fettillu. M'hemmx tagħmel. Il-Junior jiena bir-rispett kollu. Jekk tiġi somma tajba mill-Premier dabbar. Għax veru għandu l-ġiri ma fil-verità taħ ċans jibda mill-bidu u literalment ma għamel kważi tista' tgħid xejn. 5.5 Vlahovic kif tennejt qabel ħerballu biċ-ċansijiet li tilef, kellu ċans rajt isfortuna kienet hemm. Ħabat mal-wieqfa minn ġewwa kienet azzjoni mhux faċli li tiegħu ma mbagħad il-faċli tilfu. Chiesa għal gowl li jagħmel u għal prestazzjoni wera 6.5 na kien l-aħjar plejer tista' tgħid tal-Juventus u Allegri fuq l-ammont ta' gows bidliet tard. ċertu bidliet u d-downfall li hemm ħanti 5. Fuq il-logħba per se naqafaw. Żid kemm dejn minn ġdiet lejn De Laurentiis. Waħda sa fejna fjena u korraġuni jekk jiena żbaljat li Juventus sa fejna fjena il-invertud komas il-kastik li vventa ċeferin ma dak il-puppazz ta' Gravina biex ipattina ta' Super League qed niskontaw dis-sena. Li tant jippretka bl-sports, bl-indafa, kien jitkellem bl-indafa żgur mhux ħed tkellem. Jiġifieri. Issa qed imur għand il-FIFA sa fejna fjena jekk il-meritokrazija li biex tikkwalifika l-World Cup fuq 5 kampjonati ma tmux tikbi biex il-Juventus tissospendihom. Jekk inti tajjeb, missek l-aħħar 5 snin. Erbaħt il-lig, għana erbaħna 9 Jekk tgħix kull bniedem jgħix 1000 sena, li hija impossibbli għas darba Napoli ma jirbħuha. Jagħmlu għadik li jirbħu 9 għandhom xorti jirbħu wieħed għax wieħed tkun 33 sena. U t-tieni ħaġa verament għandek biex taqbes, Għandek verament biex taqbes. Għax 32 sena li nsegwi l-futbol, it-tim tiegħek ġibtu Isu jow tiela nieżel qatt ma rajt champions, jekk tista' sejħilkom champions. Sawa, għax ma nafx issa kif tista' sejħilkom champions f'kampjonat fażul, meta Juventus ġew magħkom is-season li ieħor dit il-logħba tal-penalità, li żiltu tozzu f'dak il-ħama. Bir-rispett kollu lejkom, dak it-tim tajjeb laqqas kapaċi tiġġieldu sentejn fila tim tas-Sud u għawat nindirizza wkoll ir-Romanisti u l-Lazzjali. Daw forija tagħkom tant titla' raskom li xejn taraw Juventus blum ta' dalma u daqshekk. Orajt irbaħtuna. Bl-affarijiet kollha li ġraw illum. Imma vojt kont, vojt għadek u vojt se tibqa'. Intemmaw. Dal-video tistgħu ssibbuh fuq YouTube channel, iktar tard il-lejla fi 11 jidħol l-editur li żgur ħajkun f'burdata ħafna aħjar minn tiegħi bit-tim favoriti jew inti li jilagħbu mal-Ġenova. Forza Juve fejn alla fejn hemm. Saħħieħ ħbieb.